Li l-intelligenza artifiċjali hija l-futur kulħadd jaqbel li għandha ħafna vantaġġi u pożittiv ukoll, però hemm ħafna sitwazzjonijiet jew ċertu sitwazzjonijiet fejn pereżempju tirċievi messaġġ fuq il-mobile minn għalik qed ikellmek xi ħadd u fil-verità tkun qed titkellem ma' xi ħadd ieħor. Biex nifhmu aktar dwar dan li qed nitkellem dwaru, miegħi fl-istudju il-Professur Alexej Dingley, professur fl-intelligenza artifiċjali, però qabel nagħmellek l-ewwel mistoqsija, xtaqt li flimkien naraw dan il-filmat li tħejja mis-Segretarju għall-Istat tal-Intern tal-Ingilterra, James Cleverly, biex iwassal messaġġ dwar dawk li qed insejħulhom deepfakes. Ejja naraw flimkien. AI is changing the world. It has the potential to transform all our lives, from improving our health to freeing us from routine tasks. Have you worked it out? Hang on, pause that. That was not the real me. This is the real me. But what that was an example of how powerful AI technology has become. It's not only revolutionizing video production and translation, it has the potential to transform all our lives for the better. But there are risks. Advanced AI models created in the future can provide powerful tools for people who wish to do us harm. That's why we need to put humans in charge. Now, I had to provide consent for that AI avatar of me to be created. And that company that did so has a system of tech and human experts to keep harmful content from being generated. We want to put the right guardrails in place so that we can all benefit from the huge opportunities of AI but remain safe. And that is what the AI Safety Summit is all about. Dak kien filmat li x-xerret kien disseminat mill-Gvern Ingliż bl-għajnuna wkoll ta' Independent TV. Deepfake, spjegalna daqsxejn inti. X'inhi deepfake u x'għadna kemm rajna hemmhekk? Mela li rajna hemmhekk il-deepfakes huma programm software pratikament kulħadd jista' jniżlu, ġifieri kull ma trid naqra lat tekniku biex tużah. Da inti tteħħ ftit ritratti, ġifieri pereżempju tteħħ ritratti ta' wiċċi, u da jaqbad dak ir-ritratt jitgħallem kif juri wiċċi u jiswappja wiċċi ma' wiċċ ħadd ieħor. Mela jkollok inti forsi xi attur, tajjeb, u jiswappja lu wiċċi ma' wiċċ dak l-attur. Tajjeb, ġifieri di tista' tintuża biex tikkrea filmati li huma fake, kif rajna f'dan il-każ. Tintuża wkoll anke pereżempju fiċ-ċinema, le? Mela inti għandek kellek każijiet pereżempju fi Star Wars fejn għandek l-attriċi prinċipali li laħqet mietet waqt li kienu qed jixxutjaw il-film, allura qabdu wiċċa u għamluha f'post tal-attriċi. Però mod qed tarhom fuq il-films, fuq l-iżgħar taċ-ċinema dawn l-affarijiet li itejbu l-prodott ta' dak il-film partikolari li inti qed tikkonsma. Imma mod dawn l-affarijiet jintużaw fil-politika, pereżempju, fejn l-Istati Uniti, pereżempju, kien hemm villaġġ partikolari, forsi mitruħ, mid-votanti jgħixu fih u daw irċivew telefonata minn robot li qed jemula l-vuċi ta' Joe Biden, il-President. U daw ħasbu li l-President qed ikellimhom. Fil-politika dawn l-affarijiet jistgħu jagħmlu ħafna ħsara. Ħanajdlek Mario, mhux biss fil-politika ma tista' f'ħajtna ta' kuljum. Tajjeb, jiġifieri il-problema li nara b'dan hija li ħanelħu f'sitwazzjoni fejn pratikament laqqas taf x'inhu vera u x'mhux vera. Ġifieri forsi biex in-nies jifhmuna naqra aħjar, ftit ta' snin ilu tiftakar kienu jkun hawn dawn l-emails li jgħidulek isma' jiena jew xi Niġerjan ġeneralment kienu jkunu jew għadhom jeżistu. Imma dawk iktar jafuhom in-nies mid-deepfake, jew nkella forsi iktar gravi u ġieli rċevejt anke jiena fejn da jgħidlek isma' jiena t-tali ħabib tiegħek, jien għad imsifer x'imkien, għadhom kif serquni, tista' tibgħat li xi ħaġa, u inti speċi kif se tikkwestjoni, l-unika ħaġa li tista' tagħmel forsi tċempel dak li jkun tivverifika miegħu. Issa f'dal każ u fil-każ li semmejt inti, pratikament inti ħadd tisma' il-vuċi tal-ħabib tiegħek. Allura x'se tagħmel f'dak il-każ? Jiġifieri hija problema kbira. Fil-kwistjoni tal-vuċi, mela deepfakes ġiġatlek kull ma trid ftit stampi, tajjeb m'hemmx għalfejn ħafna, ġie naqbad 4 stampi minn tiegħek probabbli insibhom online, tajjeb u nista' nagħmlek tajt li trid. Fil-kwistjoni tal-vuċi, taf kemm għandek bżonn sekondi ta' vuċi? 3 sekondi.
Mela 3 sekondi tal-vuċi tiegħek jiena nista' nagħmlek tajt li trid. U di impressjonanti għax fil-vuċi, anka l-mod kif qed nitkellem jiena bħalissa, l-emozzjonijiet tiegħi li qed joħorġu mill-vuċi, l-kadenzi tal-vuċi f'ħinijiet differenti, jiena naġġel allura minn nifsi. Imma ġifieri di impressjonanti, ġifieri bi 3 sekondi qed tajt tista' ġifieri xi ħadd jitkellem bħal eżatt. Eżatt. U hemmhekk il-problema allura tibda tajt imma il-min nista' nafda. I mean, jekk inti tara kontenut, forsi online jew le, kif sa tkun taf jekk dal-kontenut hux minnu jew le? Ġillum il-ġurnata qed jiġu żviluppati anke għodod li jużaw l-AI biex jippruvaw isolvu jew jidentifikaw minnu vera u minn mhuwiex. Imma mhijiex soluzzjoni sempliċi, ġifieri iktar ma jgħaddi żmien u ġiġa rajna, ġifieri deepfakes ilha magħna naħseb issa 3 snin 4 xi ħaġa hekk. Imma t-teknoloġija tavvanza ħafna. Ġifieri dak li forsi llum jista' jara fl-AI għada pitada perswas li mhux se jkun kapaċi jarfu. Legalment x'jista' jsir? Pereżempju, James Cleverly ħareġ dak il-filmat propju ftit ġranet qabel ma mar California biex jiltaqa' mal-kapijiet eżekuttivi ta' Meta li jitmexxi Facebook, ta' Google u ta' tant kumpaniji oħrajn f'dan il-qasam, f'din l-industrija, f'din xi ħaġa li qed tikber u tiżviluppa brata tant maġla. Ovvjament, waħda mir-raġunijiet li James Cleverly mar hemmhekk hi din is-sena l-Renju Unit għandhom l-elezzjonijiet u qed jibżgħu illi jista' jkun hemm min ibabas b'dawn l-għodot sabiex jinfluwenza r-riżultati. U hemm 70 pajjiż din is-sena fejn se jkun hemm xi forma ta' elezzjoni. X'jista' jsir? Ara, x'jista' jsir huwa limitat. Tajjeb, ġifieri inti għandek pajjiżi bħall-Unjoni Ewropea għandhom l-AI Act, tajjeb fej hemm ċertu ammont ta' protezzjonijiet hemm l-ixu tal-GDPR ukoll li għandna fl-Ewropa, ma tinsix daw il-liġijiet mhumiex mad-dinja kollha, daw din fil-kontinent tagħna. Inti meta tmur online, ovvjament tista' taċċessa kontenut mid-dinja kollha li f'ħafna pajjiżi ma jeżistux daw l-protezzjonijiet, għalhekk trid toqgħod attent. Iktar minn hekk niftakar anke interview ta' Mark Zuckerberg tal-Facebook fejn daqa l-isma' speċi mhux aħna u n-nies iridu jarfu x'inhu kontenut vera u x'mhux vera, imma dik qed toħloq problema għaliex mhux kulħadd kapaċi jagħmilha dik, xi kultant anka jiena jekk nara video speċi tiġini d-domanda jekk hux vera jew le, ġifieri mhux sempliċement kemm tajt nitfa' fuq in-nies. U anke bil-medja tradizzjonali hawnhekk għandna problema. Problema tal-fake news. Eżatt, aħseb wara b'affarijiet teknoloġija bħal din. Mhux hekk. Ġifieri it's very unfair illi xi ħaġa qed issir. Huwa fl-interess tagħhom dawn in-nies. Kemm u għalhekk fil-fatt anke qed ikun hemm ħafna pressure anke min-naħa tal-Unjoni Ewropea biex ċertu kontenut jiflegjawh. Mela jekk dawn il-kumpaniji qed jarfu li dal-kontenut mhux vera, jekk inti xorta trid tixxerjaħ għall-inqas afżal dak li jkun li isma' da mhuwiex kontenut li għandek toqgħod fuqu. Qed ittini l-impressjoni li mhuwiex fl-interess tagħhom daw il-kumpaniji li jifleggjaw biex nerġa' nuża dik il-kelma li jgħidulek isma' din mhix realtà. Kif jista' jkun fl-interess tagħhom? Meta inti il-fake news tajjeb jiġi xxerjat fuq l-internet 70% aktar minn news normali. Daw ma jinteressahomx mill-news, emma ma nagħmlux l-iżbal li naħsbu illi il-Facebook sar il-fonti ta' news. It's not why they were created, l-iskop tagħhom huwa purament entertainment. Niftakru x'inhu l-mudell tagħhom. Il-mudell tagħhom huwa li inti tqatta' iktar ħin fuq il-pjattaforma. Tajjeb, kif tqatta' l-ħin qed juruk ir-riklami u qed jaqgħu l-flus minn fuq il-ħin tiegħek. Mela l-iskop tagħhom huwa li inti jurik news sensazzjonali. Tajjeb biex tajt ara da ġara u inti tixxerjaħ biex ħadd ieħor jixxerjaħ u jqatta' aktar ħin fuq il-pjattaforma tagħhom. Il-pjattaforma X, dik li kienet Twitter u l-inxtat minn Elon Musk. Dana pratikament dak kellu dipartimenti sħaħ ta' nies li kienu jiċċekkjaw u jivvettjaw ċertu affarijiet jekk hux reali jew le. L-ewwel li kiluha meta kienet jagħmel restructuring kienu propju huma. Hemmhekk tara l-interess li għandhom daw il-platforms u jiġifieri jiena l-biża' tiegħi li diħa twassal għal forma ta' anarkija u miżinformazzjoni li hija perikoluża ħafna. Għax da x'ifisser? Dan ifisser li fuq l-internet ħajrenja dak li jista' jxerret l-iktar news, li għandu iktar flus biex ixerret li news. Issa jekk hux news veritier jew le, ma jinteressax da, l-importanti li jilħoq l-iskop tiegħu. U wis nibża illi ħammorru lura għal remake ta' meta kien hemm il-każ tal-Cambridge Analytica. Ġifieri daw x'għamlu, daw qabdu l-informazzjoni tan-nies u bdew juruhom ċertu riklamar biex jinfluwenzaw il-vot tagħhom.
U kif nafu affettwaw il-Brexit, affettwaw l-elezzjonijiet fl-Amerika, u dis-sena nibża li ħajġri l-istess. Ġifieri aħna nafu illi ġiġa jeżistu madwar id-dinja dawk li jgħidulhom content farms. Ma daw x'inhuma, daw għandek nies daw il-farms jgħodu jiktbulek il-fake news, pereżempju immaġina jiena rrid li inti ma titlax fl-elezzjoni. Inqabbad daw in-nies jiktbulek il-fake news fuqek Mario, u mbagħad forsi xi naqa' Photoshop, tajjeb, u jagħmlulek ritratt li għad x'imkien li mhux suppost. Tajjeb, f'nofsija jaqbdu u jitfgħu online, tajjeb. Illum il-ġurnata minħabba l-intelligenza artifiċjali dal-proċess kollu tista' tagħmlu f'ġo ftit sekondi. Fimt, ġifieri qed tara tsunami ta' fake news li ġejja lejna. Madwar sena u nofsilu il-Papa jisfen. Papa Franġisku jisfen. Ftit tal-ġumatilu Taylor Swift, il-kantanta, f'pożizzjonijiet f'ritratti pornografiċi, ejja sejħolhom kif huma. Mhux il-politiċi biss sejba kulħadd. U anka the man in the street. Tajjeb, għalfej. Għax narġgħu ngħidu daw ħajntużaw anka biex jifrodaw in-nies. Mela jiena qed nimpersona ħabib tiegħek, nitolbok xi flus, forsi nkellmek fuq it-telefon u inti tibatuli. Ġi kemm ħajkun hawn każijiet minn daw, tinsewx, hawn ħafna każijiet fuq l-email, le nafuha, li dak li jkun jirċevi email ismus ma bat li l-flus u jibatlu l-flus. F'dal każ iktar b'saħħitha għax inti jafet tara xi video, jafet tisma' l-vuċi ta' dal-persuna, sa tagħmel ma tgħinux il-ħabib tiegħek, jiġifieri il-problema ħadd iżdied ħafna aktar. Allura x'in is-soluzzjoni li ma nużawx daw il-pjattaformi innaqsu l-ammont ta' data li nixxerjaw magħhom bħal ritratti postijiet fejn kunu dat tip ta' affarijiet? Ħanajlek dik dejjem best practice. Irridu nikkontrollaw aħna pratikament. Importanti tikkontrolla inti. Imma naħseb wisq iktar importanti li meta inti tara daw l-affarijiet huma x'inhuma jekk hux ritratti ta' ħbib tiegħek, jekk hux news items li l-net tivverifika min qed jibgħathom. Tara wkoll x'inhu l-kontenut, għax ċertu kontenut tajt possibbli imma fimt mhux sempliċement naqbdu nixxerjawhom bla doċċ. U ovvjament naħsbu ġifieri importanti li dak li jkun jixtar l-affarijiet qabel ma jieħu azzjoni. Inti professur fl-intelligenza artificiali, l-lum konna xejn negattivi dwar, pero inti tista' titkellem ħafna iktar mod pożittiv dwar dan is-sir. Le, ismani, jiena nħobb li jkun hemm il-bilanċ. Naħseb importanti li n-nies barra jkunu informati. U kif dejjem ngħid jiena nqis l-intelligenza artificiali bħala għodda. Ġifieri ġelment inġib l-analoġija tas-sikkina, le? Tista' taqta' xi biċċa laħam tajba però tolli xi ħadbija. Ġifieri importanti li nkunu aware għax hekk kif hemm it-tajjeb hemm ukoll ħażin. Tinsiex dit-teknoloġija kif bdejna fil-bidu, le? Tista' tintuża l ħafna tajjeb. Jiena fil-movies għada pitada tista' purament taqbad ktieb, it-tieħel jgħidlu għamilli movie ta' dal-ktieb, ġifieri rajnija ftit tal-ġimgħat ilu l-OpenAI għadhom kif illanċjaw il-programm tagħhom jismu Sora, da minn sempliċement tekst, sentenza jagħmilek movie ta' minuta. Ġifieri l-hemmhekk mixja d-dinja, teknoloġija importanti ħafna, kif taf Mario, neċita ruħi ħafna fuq dit-teknoloġija, però rridu noqogħdu attenti, dak. Però ġibt li eżempju li inti minn ktieb tista' tieħi l-AI u awtomatikament jagħmellek movie, jagħmellek film. Ħana millek il-mistoqsija li kienet issir u għadha ssir u kienet issir fuq meta l-computers bdew jintużaw fil-bidunet. Allura da ħajħu post ix-xogħol tan-nies. Il-postijiet tax-xogħol tan-nies. Mistoqsija iva, mhux il-kulħadd ovvjament tajjeb, inti li ħajjiġri ħafna drabi li x-xogħol ta' kull wieħed waħda minnha ħajinbidel permezz tal-AI tajjeb, però iva ħajkun hemm ċertu xogħlijiet li ovvjament ħajispiċċaw. Ġifieri għalhekk importanti li minn issa nibdew anke nidentifikaw min huma daw in-nies u nitrenjawhom nafskiljahom biex jieħdu xogħlijiet oħra, iżda mhux ma jfissirx li ħajspiċċa x-xogħol. Kif ġara fi żmien il-computers meta daħlu l-computers inbidel it-tip ta' xogħol li jagħmlu. Din hija tibdil ieħor. Professor Dingley, grazzi ħafna tal-kont miegħi waqt il-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar fuq TVM News Plus u kun imtenni fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Sibuna wkoll fuq Facebook. Grazzi tal-eżegwejtuna.